Il-miscarriage leave hija materja li għandha tiġi indirizzata f'għaqda nazzjonali. Dan sabiex jingħata s-sosten meħtieġ kemm għan-nisa kif ukoll għall-partners tagħhom li jkunu għaddew minn trauma simili. Waqt konferenza organizzata l-4 filgħodu u li għalija kienu mistiedna wkoll ix-Shadow Minister Ivan Castillo, Grazzjella Tard Previ, flimkien ukoll ma' rappreżentanti ta' unions u assoċjazzjonijiet fil-qasam tax-xogħol, intqal fil-każijiet ta' miscarriages f'Malta huma f'medja ta' 1000 fis-sena. Fl-aħħar jiem, il-Partit Nazzjonalista laqab sodisfazzjoni l-pass min-naħa tal-Gvern Laburista li jipproponi li jintroduċi leave ta' din ix-xorta. Dan kif kien propju l-Partit Nazzjonalista illi lura fl-2021 kien ippropona dan il-leave, mhux biss għal miscarriages da saħansitra għat-telfa ta' wilt sa 18-il sena. Fost dawk il-indirizzaw din il-konferenza kien hemm Jasmin Farrugia Halidi flimkien ukoll ma' Melanie Kelly illi b'kuraġġ kbir qasmu l-istorja personali tagħhom ma' dawk preżenti fejn fissru il-weġġat kemm fiżiċi kif ukoll emozzjonali li huma flimkien mal-partners tagħhom għaddew wara tali esperjenza. Tkellmet ukoll il-President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa Rebecca Wellman illi elenkat numru ta' domandi u punti validi il wieħed irid jixtar sabiex din il-policy tiġi implementata. Mistoqsijiet rigward il-leave, il-konfidenzjalità, min jista' japplika x'se jkun qed isir kontra d-diskriminazzjoni, is-sostenn, il-leave għal partners u r-riintegrazzjoni. Dwar dawn il-punti neħniew staqsal is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul. Smajna diversi domandi jsiru kemm pereżempju fuq li s-sala ma tkunx shared, kemm pereżempju għal-leave tal-partners. Tagħtu garanziji li daw se jsiru. Ovvjament il-mistoqsijiet għamilthom jien stess bħala gvern ħankunu sensittivi fuq dan is-suġġett. F'din il-fażi ta' konsultazzjoni jidher li l-gvern għadu jrid ifassal time frame u data stipulata sa meta għandu f'moħħu illi jdaħħal dan il-leave.